Michael, il-Malti jgħid oqgħod ma' minnu aħjar minnek. Inti, kemm tħossok ix-xurtjat li tista' toqgħod ma' kulħadd? Ħafna nħossni, xkulħadd aħjar minni. Matthew, int magħruf li daqsxejn ta' plejer man nisa, però mindu spiċċajt ma' tfajla jisek waqaf taqbad magħhom. Tħajjart minn flok taqbad ma' xi comedy coach. Naħseb mhux hekk rid nagħmel ġast nieqaf. Actually good idea. Malcolm, wara li jaħraw, hemm min jimsaħ bil-wieqfa u hemm min jimsaħ bil-qiegħda. Inti tpoġġi jew tibqa' bil-wieqfa biex timsaħħal hekk. Impoġġi. Matthew, meta tidħol encyclopedia u tfittex il-kelma siġġu, jiġi ritratt ta' siġġu. Kun taf li biex tfittex ritratt ta' kommedjant fallut tikteb Matthew Sound Sultana? Muħax nafa di ver. Melchior. Inti parti mill-cast ta' min imissu. Maħsibx li ħanibqa'. Tista' please tgħid li meta ma jmissekx tkun fuq ħalli nibda naraħ il-show. Għataw li ħafna ma jgżara. Matthew, il-punk rock band famuża Sex Pistols għandhom id-diska jisimha No Future. Għad tikkonsidrajt li forsi tibda tuża bħala soundtrack uffiċjali ta' ħajtek? Marcus, kif semmejna fil-programm, Felicien qalet li l-kaġun ta' ċertu martu kastigi huma minħabba id-nubijiet tal-familjari. Il-ġenituri tiegħek kemm kienu satanisti feroċjati biex Alla batilhom lilek? Anki Alla qata' qalbu. Fuck it.